Ftehim ta' kollaborazzjoni bejn l-Arkivji Nazzjonali ta' Malta u l-Kumpanija Internazzjonali Ancestry se jwassal biex għall-ewwel darba se jkunu jistgħu jiġu offruti servizzi ta' riċerka ġeneoloġika bla ħlas f'dik li meqjusa bħala waħda mill-akbar databases fid-dinja. Illum l-istess riċerka tista' wkoll issir iżda b'mod manwali wara l-akkwist ta' kollezzjoni prezzjuża mill-Arkivju Nazzjonali f'dawn l-aħħar snin li wkoll ġiet irrestawrata u preservata. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-okkażjoni tal-ftehim ġdid milħuq, il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici tenna kif permezz ta' aċċess b'xejn għad-database ta' Ancestry li tiġbor 40 biljun rekord minn 80 pajjiż fi żmien li ġej se jkun aktar faċli biex wieħed ikun jaf aħjar u jibni l-arblu tar-razza tal-familja tiegħu. Mal-mikrofonu ta' Wan spjega eżatt x'inkludi u x'benefiċċji joffri lill-pubbliku in ġenerali dan il-ftehim bis-saħħa tal-ħidma tal-Arkivji Nazzjonali biex jissaħħaħ il-kontribut tiegħu fil-ħarsien tal-memorja nazzjonali. Dan huwa ftehim li jiġi flimkien l-Arkivji Nazzjonali u kumpanija privata illi għandha firxa mondjali u bis-saħħa ta' ħidma li saret fl-aħħar snin issa din f'pożizzjoni li noffru lil familji Maltin u Għawċin l-opportunità li jkunu jafu l-arblu tar-razza tagħhom tal-familja tagħhom, l-arblu ġeneoloġiku biex bekk insaħħu il-memorja kollettiva ta' dan il-pajjiż tant rik fl-istorja u li tant irridu nkomplu nsaħħu l-identità kulturali tiegħu. L-Arkivist Nazzjonali Dr. Charles Farrugia spjega li din il-ħidma bdiet propju mal-4 snin ilu meta ġiet akkwistata kollezzjoni prezzjuża bl-isem ta' Juliana Letard Chantar u beda x-xogħol meħtieġ ta' konservazzjoni, preservazzjoni u katalogar tagħha. Il-Juliana Letard Chantar hija ġeneoloġija ġifieri fuq medda ta' snin numru ta' nies ġabru informazzjoni mill-arkivji parrokjali dwar il-mamudijiet, dwar iż-żwiġijiet, dwar l-imwiet. U minna f'din il-kollezzjoni li nistgħu nsejħu lisa enċiklopedija wieħed jista' jiġbor l-arbli tar-razza mingħajr ma joqgħod idur minn parroċċa għall-oħra. U l-importanza tagħha li issa qiegħda fil-dominju pubbliku qiegħda fl-Arkivji Nazzjonali fejn wieħed jista' jiġi u jibni l-arblu tar-razza minn hemmhekk. L-istess ftehim se jwassal biex Ancestry toħloq kopja diġitali tal-Juliana Letard Chantar kif ukoll indiċi bi-spejjeż tagħha li se jgħaddu għand l-Arkivji Nazzjonali waqt li l-kollezzjoni proprja tibqa' proprjetà tal-arkivji.